Ir-residenti tal-Magħtab jinsabu mħassbin hekk kif il-MEP approvat proġett ta' impjant ta' trattament tal-iskart. Skont storja fuq il-faċċata ta' quddiem tal-ġurnal L-Orizzont dal-proġett li mistenni jitwettaq mill-Wayserv ser jinvolvi bini ta' impjant ta' trattament tal-iskart u impjant ieħor li jkisser l-iskart fl-inħawi ta' Ħamut fil-Magħtab. Dan il-pjan li kien sar minn gvern preċedenti qed jitqies bħala wieħed li jista' jkun ta' theddida għall-ambjent u anke għall-wirt arkeoloġiku li jinsab fl-inħawi. Hemm tħassib li dan il-proġett jista' jmur kontra ċerta politika tal-Unjoni Ewropea fejn għandu x'jaqsam l-użu ta' art ġdida d-direttiva dwar il-ħamrija u l-konservazzjoni tal-art. Skont il-ġurnal L-Orizzont fost problemi oħra li qed jissemmew f'dal kuntest hemm l-ammont tal-art li tintuża bħala miżbla u razzett li għadu kemm għamel investiment ta' €250,000 li ser jiġi affettwat direttament. Dan l-impjant huwa soluzzjoni għal 20 sena biss u wara trid terġa' tinstab soluzzjoni oħra. Barra minn hekk jidher li 10% tal-iskart irid xorta waħda jintefa' fil-miżbla minħabba li dan ma jistax jiġi separat. Gvern preċedenti kien semma wkoll il-Park tal-Familja fil-Magħtab, proġett li kien ser jiġi jiswa €12,000,000. Jidher iżda li b'dan l-impjant tal-iskart li ġie approvat se jkun diffiċli ħafna biex dan l-istess park għall-familja ikun jista' jinbena fl-inħawi.